Insalmulkom u nilqawkom għal programm ieħor rajt dan l-aħħar li llum se jlaqqana ma' Lara Kallejja. Lara hija gradwata fl-istudji tal-Lvant Qarib. F'Jannar tal-2016 hija ppubblikat l-ewwel novella tagħha Lucy Mean ma' Merlin Publishers. Ftit lem u ftit law hija qed tifformula karattri ġodda bit-tama li tkompli tiżviluppa l-kitba tagħha. Fost affarijiet kreattivi li tagħmel, dan l-aħħar hija bdiet proġett li jismu shootingmalta.com fejn qed iddur mal-kosta ta' Malta bil-kamera tagħha, kultant waħedha u kultant ma' artisti mistednin li jnaqdu magħha fuq dawn il-mixjiet. Apparti l-imħabba, Lara temmen li meta tikkrea u tibqa' miftuħ għal opportunitajiet ġodda, il-passaġġ lura lejn il-ferħ huwa dejjem miftuħ, anke meta tkun missejt il-qiegħ. Allura Lara, xi rajt dan l-aħħar? Il-ktieb li rajt dan l-aħħar jismu Constellation of Vital Phenomena. Bħala ktieb kien naqra heavy, naqra pesanti, għax huwa trattat fi żmien il-gwerra ta' Ċeċnja u Russja bejn 1994 u 2004. Il-verità, il-gwerra damet ħafna iktar imma tikkaverja parti mill-lar żmien tal-gwerra. Pratikament għandek dan il-karattri differenti, għandek tifla, għandek missier, għandek ħabib, għandek nannu, għandek mara li bit-traumi kollha li rat fil-gwerra spiċċat ġennet, tipo, imma din xi ħaġa li xorta ittieħ element pożittiv għax tara li dawn in-nies li dejjem qed jistrangriljaw imma xorta qed ifittxu l-verħ, qed ifittxu l-umanità anke meta għaddew minn tant torturi, minn tant hardships, minn tant losses, traumi, imma tara dik il-ħaġa pożittiva tal-bniedem li anke jekk missil ieħor ma setax jara affarijiet iktar koroħ, xorta għadha titama li hemm affarijiet oħra, hemm l-imħabba, hemm l-amċizzja, hemm il-lealtà, xi kultant mhux dejjem jirnexxielek tasab dawk sentimenti pożittivi, però l-ħaġa sabiħa li l-bniedem xorta jibqa' iżomm magħhom bħala pilar, bħala pedament, bħala motivazzjoni. Hemm xi episodju partikolari fil-qosor li laqtek b'mod speċjali? Kien hemm dan karattru partikolari li madwar 3 kwarti ta' ktieb inti tiġġudikaħ tajt kemm hu taċċajt to survive, kien juża lis-soldati fuq sħabu. Kont tajt kemm hu taċċajt jagħmel hekk u tiġġudikaħ bla ma trid. Imma mbagħad hemm biċċa sew fejn jispjegalek għalfejn jagħmel dak kollox u fl-aħħar tispiċċa tajt Strakka kujena konna għamel ukoll u dik ħaġa li jirnexxilek tempatizza anke nies li li ġudikajt hija xi ħaġa speċjali dak tip. Mela fuq dik in-nota nispiċċaw, grazzi ħafna Lara tal-li ġejt, grazzi ħafna lilkom tal-li segwejtuna, nistennukom tkunu magħna fl-istess ħin il-ġimgħa d-dieħla u sadattant aqrawhom Arnitz fa' kuljum.